Għakom għal semifinali oħra mill-kampjonat tal-MHA fej din id-darba. Żewġ timijiet illum fil-konfront ta' xulxin, it-tim tal-Luxol bil-Flokkijiet Sofor u t-tim tal-Lasal ħajsiltu għall-aħħar post li fadal fil-finali tat-tazza tal-knockout. Il-referees tal-logħba, is-Sinjuri Grima, is-Sinjura Marilyn Aljus. Il-tim tal-Luxol immexxi minn coach Ilona Barnesk, waqt li t-tim tal-Lasal immexxi minn John Falzon. Żewġ timijiet jerġgħu jmorru lura f'posthom fil-bankijiet rispettivi tagħhom biex jieħdu l-aħħar istruzzjonijiet mill-coaches biex jaffrontaw din is-sija logħob li ġejja. It-tim tal-Lasal ġej minn rebħa fuq it-tim tal-Phoenix u għamel il-pass importanti għas-semifinali. It-tim tal-Lasal qed ukoll jilab din logħba biex jiddefendi wkoll il-rebħ tal-trophy tal-MHA knockout trophy li akkwista s-sena l-oħra. Jgħajtu ż-żewġ timijiet biex l-aħħar grinta bejniethom u jsibu l-pożizzjoni tagħhom fuq il-kort, fuq rettangol tal-logħba. Jidher bil-possess tal-ballun ħajkun it-tim tal-Luxol, it-tim bil-Flokkijiet Sofor. Din l-informazzjoni, il-coach Barnescu tibda l-logħba. Għandna lil Ines Fernandez, il-numru 4 Dana Badea. Mbagħad għandna lil numru 7 Miriam Tanti, il-numru 20 Martina Buzuttil, il-numru 17 Kim Camilleri u fil-lasta insibu lil Nadja Mifsud. Tibda l-logħba, l-ewwel passaġġi tat-tim tal-Luxol. Il-numru 2 Daniela Kumbo, iċ-ċentrali, miżmuma barra, il-numru 4 Dana Badea. Tidħol il-numru 2 Kumbo, iżda mwafqa mid-difiża tal-tim tal-Lasal. Lasal jibda b'din il-formazzjoni. Raffaela Zammitta Bona fil-lasta. Mbagħad għandna lil Captain Yvonne Barry. Mbagħad għandna lil Stephanie Desjardins. Tkun Daniela Kumbo li tiftaħ l-iskor u ssib l-ispazju biex fil-qalba tad-difiża tat-Lasal. Mbagħad għandna n-numru 3 Vassalo Bernardet li tiddefendi u ma tidħol tattakka mbagħad in-numru 11 Sirejna Llul. Mbagħad n-numru 13 Francesca Farrugia. U mbagħad għandna l-barranija l-oħra, għat-tim tal-Lasal, il-numru Kalla, il-numru mhux qed nara n-numru minn hawn fuq. Il-numru 17 għat-tim tal-Lasal li jagħmlu l-iskor 1-1. Araw il-sostituzzjoni qed issir fil-numru 77 Kamilja Dobrajeva. Tagħti il-numru 17 lil Pivot, iżda ma jinnexxix it-tentativ tagħha. Stephanie Desjardins terċettat il-pass tagħha, ittella il-ballun Badea, numru 4. Long pass jikkorreġi l-pożizzjoni u l-fawl kien favur it-tim tal-Luxol. Tiddefendi tajjeb Desjardins li tagħti il-Barry u Barry min-naħa tagħha titfa' il-goal numru 2 fil-lasta tal-goalkeeper Nadja Mifsud. Badea bil-ballun tgħaddi lil Tanti, Kumbo, Camilleri, Fernandez. Camilleri tiżbalja bil-kbir il-pass tagħha. Francesca Farrugia tagħti il-ballun ġewwa lil Barry, lil Desjardins, li terġa' lil Farrugia stess. Barry toħroġ il-numru 21 tat-tim tal-Tota Sarolta. Tixtrih u tidħol mill-ġdid Sarolta. Ma ftemux il-sostituzzjoni tagħha. Aġus Nadja Mifsud, skużawni, titfa' il-ballun ġewwa lil Badea. Tipprova titlef il-markatura
assidwa ta' numru 77 Dobraċeva, Kamelja, billi tieħu l-sprint. Kemm Camilleri minn barra, xut tajjeb, iżda tilqa' tajjeb ukoll Raffaella Zammittabone, loba interessanti. Camilleri tgħaddi lil Kumbo, Kumbo minn barra, lasta waqqaf il-tentativ ta' last oħra minn l-istess Tanti. Badea minn barra, Camilleri tipprova tuża t-tul tagħha, imma waqqa tajjeb iżda minn numru 3 tat-tim tal-Lasal Bernadette Vassallo. Camilleri mill-ġdid iffawljata, iżda ma jkunx tal-istess avviż ir-referi waqt ix-xut tagħha tiġi spostjata fl-arja. Sammit Farrugia tgħaddi lil Berry iżda Badea tinċertetta, tkun l-istess Farrugia li tinterċetta dak il-ballun tella Francesca Farrugia li tiġib waħda lil numru 8 biex titfa' l-gowl Luis Mikallef biex titfa' l-gowl numru 3 għat-tim tagħha. Rajna żewġ kontrattakki kmiċidjali min-naħa tat-tim ta' John Falzon. John Falzon li qed juża diversi players fuq il-bankina li għandu. Jissostitwixxi fl-attakk u fid-difiża players bħal Vassallo, bħal Berry. Devjat fi corner il-xut tat-tim tal-Luxol Fernandez li Camilleri. Camilleri tipprova, anzi skużawni, tkun il-numru 10 u tipprova ddur Ines Fernandez sewwa għattilkom. Tipprova ddur Martina Busuttili hija numru 10. Kim Camilleri tieħu l-finta li teġi l-Busuttil weħda u l-Busuttil ma tiżbaljax minn dik il-pożizzjoni biex naqqad tiżdied stakk logħba ta' gowl tidħol Silejn Ellul u toħroġ Vassallo fuq il-bank. Dobraċeva lil Farrugia mill-istess Luis Mikallef ma tiżbaljax għal darba oħra u titfa' tiddefendi n-numru 21 Tot Stardotta. Tanti lil Kumbo lil Fernandez, fawljata Fernandez fit-tentattiv tagħha lejn l-asta. Badea minn barra, ġmil ta' gowl Immobli id-difiża u kemm il-gowler Zammittabone u dak ix-xut biex tagħmilhom issa 3-4 logħba ta' gowl differenza bejn it-tim li qed jattakka issa jinsab fil-vantaġġ. Potenzjal miċidjali nistgħu ngħidu hekk għat-tim tal-Lasal. Ħafna players ta' kwalità speċjalment anke l-barranin li għandhom. Xejn ma jnaqqas mill-mertu tal-Maltin bħal Desjardins, ara Dobraċeva. Kumbo, Camilleri. Tanti, Badea tieħu r-rinkorsa, ġali ġiritata del-player, Ungariża. Għandna mbagħad il-Fernandez Ispanjola għat-tim tal-Luxol. Minnaħa tagħhom il-barranin tal-tim tal-Lasal. Dobraċeva, Kamelja. Mbagħad lil Tota Sarola. Ungariżi. Is-solitu sostituzzjoni. Fl-attakk tidħol Mikallef u Silejn Ellul. Jipoġġu bil-qiegħda u jistrieħu jkunu numru 21 Tot Sarolta. U Vassallo Bernadette Farrugia. Ma tiġi fawljata ma tkunx preċiża fil-pass tagħha f'indirizz tagħha lejn Mikallef. Fakkarkom it-tim blażonat ta' Falzon. Rebbieħ għal diversi snin Silejn Ellul ma taħfirx u tkun preċiża fil-passaġġ tagħha biex tagħmilhom 4-6. Logħba ta' żewġ goals. Kont qed nitkellem fuq it-tim ta' Falzon. Rebbieħ għad ħafna drabi tal-kampjonat lokali domestiku ta' ewwel diviżjoni. Jafu sew il-xulxin kemm fuq il-kort kif ukoll maqudin ħafna bħala tim barra l-kort. Din id-dena din is-sena tilfu
l-ewwel pożizzjoni tal-kampjonat u tilfu l-lig għaskapitu tal-formazzjoni ta' San Luigi. Differenza ta' 3 goals, globa ta' 3 goals, Kumbo, jipprova tidħol timxi bil-ballun, iżda jaqaf il-ballun, Vassallo ta' tip long pass lil Dobračeva ma tiżbaljax, l-aġilità ta' il-plejer, tikkastiga l-iżball fl-attakk, Badea toħroġ, tieħu ftit kollha ma' idea biex taqbad aħjar il-ballun, Kim Camilleri, Kumbo. Camilleri, tipprova tgħaddi lil Fernandez, ma rnexxilitx fit-tentattiv tagħha, tgħaddi l-pivot, Sammitta Bone, Vassallo għall-ewwel lil Badea, Badea wkoll aġli il-plejer, tella l-ballun lil Martina Busuttil, Busuttil mwafqa minn Stephanie Desjardins. Terġa' mill-ġid tirritorna l-pass, Dobračeva, tgħaddi lil Berry lil numru 21, 22 Sarolta. Tiżbaljax 9-4, 5 goals, logħba ta' 5 goals. Jidher mill-bidunet x'tip ta' logħba. U l-indirizz tagħha fejn sejjer ikun mal-ewwel il-tim tal-Luxor li jitlob timeout għalkemm fil-handball. Manna l-ebda garanzija tal-ebda riżultat. Logħba veloċi, logħba li l-folja tinqaleb f'ħakkatajn. Għaddew 9 minuti ġiġa rajna 13 goal totali, 9-4, 5 goals differenza. Nazzarda u ngħidu tkun high scoring goal game, fejn naraw numru ta' goals. Ukoll nieħdu l-opportunità biex nirringrazzjaw lilkom eżis telespettaturi għal darb'oħra, nirringrazzjaw Malta Stars Melita, ICT Solutions u l-Lim Harrison u Luke Zammit mill-lat tekniku biex din it-trasmissjoni tkun tista' tagħti djarkom. Is-Serena tajjeb lura mill-ġdid liż-żewġ timijiet biex ikomplu f'din l-ewwel taqsima ta' din it-tieni semifinali. Kienu San Luigi li ġew qataw il-biljett tagħhom għall-finali. Kienu San Luigi li elbu biskor minimum it-tim tal-Kavallieri fl-aħħar sekondi tal-logħba. Logħba kienet intriganti u eċitanti, bilanċjata. L-skor baqa' f'bilanċ sal-aħħar sekondi. L-ebda tim ma wara superjorità fuq l-oħrajn. Tkun il-numru 17 Camilleri li bl-insistenza tagħha tagħmilhom 5-9. Logħba ta' 4 goals issa. Desjardins lil Silejn Ellul. Berry, Farrugia. Desjardins, tgħaddi lil Berry, tajjeb ħafna, iżda tkun tajba ħafna wkoll il-Nadja Mifsud tilqa' dak il-spunt, dak il-xut ta' Berry. Taraq sewwa bil-lasta. Tajb li ngħidulu wkoll ħafna minn dawn il-players ukoll jiffurmaw parti mit-tim tan-nazzjonal. L-istess goaler li għadna kif semmejna, Nadja Mifsud. Tanti tipprova tkun bonza tkun tipprova tidħol. Fernandez, Badea tieħu x-xutt, tieħu li trid minn dak li provat tagħmel. Logħba ta' 3 goals issa differenza. Mikallef tidħol bħala pivot. Poġġi bil-qiegħda il-sora alta. Farrugia, Berry, Desjardins, Ellul. Ma jkunx preċiż il-pass ta' Desjardins, tiġilet Berry, ballun favur it-tim tal-Luxor, tru pass tajjeb ħafna bejn iż-żewġ il-players tal-Luxor, iżda is-salva kollox kien Zammitta Bone. Berry, Silejn Ellul. Fawljata tajjeb ħafna minn Kim Camilleri. Desjardins tola, iżda ma tinkwadrax il-lasta. Badea, ittella l-ballun lil Camilleri, tik skambja ma' Badea stess, Camilleri tola. Azzjoni kombinazzjoni tajba ba' iż-żewġ pilastri tat-tim tal-Luxor.
Badea akwiż żgur importantissimu għat-tim tal-Luxol. Veloċità, esperjenza, teknika, viżjoni tal-logħba. Rridu jitħaftu, daħlu lura fil-logħba, logħba ta' żewġ goals differenza issa. Bħalma tilkom ftit tal-sekondi ilu. Logħba tal-handball hija logħba eċitanti, divertenti, imprevedibbli, ftit sekondi. Il-folet inqaleb in-naħa l-oħra. Ellul lil Desjardins minn barra Desjardins u tkun mill-ġdid mifsut li timblokka ix-xut ta' Desjardins. Trupa stajjeb lil Fernandez tgħaddi lil Tanti weħda tidisbalja b'mod klamorus opportunità ta' deb li kellha quddiem Zammitta Bona. Seba' bit-tnejn l-entużjażmu jikber anke l-pankina l-inkoraġġament ta' żewġ naħat lill-plejers tagħhom. Dobraċeva lil Berry issib l-ispazju issa, imma ssib l-istess plejer tat-tim tagħha. Badea titla' bil-ballun. Tajjeb tiskambja ma' Camilleri terġa' tissib il-Badea tingħalaq fil-naħa tal-xelluk tal-kort iżda tiġi ffawljata. Takkwista għall-inqas opportunità oħra li tasal lejn l-asta Camilleri. Iffawljata minn Vassallo. Kombinazzjoni tasal b'xut wis probabbli tkun l-istess Badea. Anzi, titfa' fuq Kumbo. Badea tiġbed Desjardins, tgħaddi tajjeb ħafna lil Fernandez u naħseb penalty ekku iħalli l-azzjoni jara tajjeb ħafna Grima. Il-ballun jekk jidħolx imbagħad isaffar jħalli l-vantaġġ għaddej. Tkun Badea li tiġbor il-ballun. Lesta li tispara ċollasta ta' Zammitta Bona biex tagħmilhom 8 ħanaraw jirnexxilix f'dan it-tentativ Badea. Xut dirett imma ġo Zammitta Bona li tagħlaq tajjeb il-lasta. Iffawljata Desjardins. Fawl tattiku tajjeb tan-naħa ta' Camilleri. Farrugia tgħaddi lil Dobrave lil Sorarta. Farrugia. Sorarta tibqa' fil-logħba issa. Anke Vassallo tibqa' fil-logħba. Ma ssirx is-sostituzzjoni ma' Silejn Ellul. Sorarta. Desjardins timxi bil-ballun. Ittella Badea l-ballun issa, ittella it-tim tagħha wkoll tieqaf Kim Fernandez tisib il-Badea weda u Badea ma tisbaljax. Tispara u sabbat il-ballun mal-lasta biex tagħmilhom 8-9. Deħlu u daħlu sew fil-logħba issa it-tim tal-Luxol. Desjardins lil Dobrave lil Sorarta. Il-Ellul Desjardins Sorarta ma tkunx preċiż fil-pass tagħha, anzi turi li hemm fawl fuq Sorarta ta' Badea. Desjardins li Mikallef ma jirnexxilix fil-passaġġ tagħha, tieħu l-ballun Badea li tillibera mal-markatura ta' Mikallef tgħaddi lil Tanti tipprova u tasal għal konklużjoni iżda tkun il-bot mill-asta diviża minn Zammitta Bona. Soralta tibqa' fil-logħba tella l-ballun, tidħol issa n-numru 6. Kristina Kalla, xellogija b'saħħitha wkoll minflok Desjardins. Taqbes il-plejer. Play foul ovvju. Iddawwar il-koll il-ballun minita l-oħra u tispara fil-lasta għalkemm laqat da Nadja Mifsud tkun il-plejer Soralta timpjega lil Mifsud u tagħmilhom 10-8. Logħba ta' żewġ goals differenza meta issa sħanna fi 17 minuta logħob ta' din l-ewwel taqsima. Badea miżmuma plejer ma' plejer minn Dobravjeva.
Francesca Farrugia lil Dobraceva. B'mod innoċenti titla fil-ballun. Badea tella l-ballun. Tindirizza player coach nistgħu ngħidu hekk fil-kort. Tgħaddi tajjeb ħafna lil Fernandez u Fernandez issa tiġi fawljata fid-dirizza ħalej l-asta. Tkun l-istess Badea naħseb terġa' tinkariga ruħu minn din it-tieni penalty. Jirnexxilix issa titrasforma. Badea kontra Zamit Tabone u di darba ma tiżbaljax. Biskol issa jaqra 9-10, differenza ta' gowl, loba ta' gowl hawnhekk qed nitkellmu. Silejn Ellul lil Kalla. Sorarta tintervjeni għal ftit ma taqbadx il-ballun ta' Farrugia tkun l-istess Badea. Dobraceva tikkastiga b'mod tajjeb, ballun tajjeb ħafna b'saħħtu. Indirizz ta' mifsud lil Luxol. Camilleri lil numru 20 Martina Kuzottil. Tkun tajjeb ħafna Kumbo. Azzjoni solitarja personali. Terġa' titfa' logħba ta' gowl differenza. Soralta. Kalla. Kalla tuża s-saħħa ta' teknika. Araw, tibdel il-ballun minni tal-oħra u tispara f'indirizz ta' mifsut biex terġa' tagħmel differenza ta' żewġ goals. Kumbo. Kalla tiġi u l-ġirja u minn barra tgħaddi tajjeb ħafna l-Fernandez. Fernandez imblukkata, m'għandix l-ispazju minn Kalla biex iddur u tkun ta' periklu fl-indirizz ta' Zamit Tabone. Kalla Badea mill-ġdid. 3 players biex iżommu din player veloċi. Tajjeb ħafna l-indirizz ta' Fernandez u Fernandez ma tinżbaljax. Sorarta ma jkunx feliċi l-indirizz ta' Kalla u hekk possess tal-ballun bil-possibilità li jmorru għall-attakk ieħor it-tim tal-Luxol biex jagħmluhom possibilità li jagħmluhom 12-12 iżda ma jirnexxilix iffawljata. Imbuttata kien ċar Fernandez fl-indirizz ta' Kalla l-asta. Badea minn barra naraw. Tasal xut Camilleri u tkun tajjeb iżda per-reazzjoni pozittiva. Tibqa' passiva id-difiża ta' Lasal. Ma tintervenix, kien hemm żewġ plejer tat-tim tal-Luxol biex lesti jaqbdu dak il-ballun ta' rebound ta' Zamit Tabone. Ma għenux l-istess goaler tagħhom it-tim tal-Lasal. Farrugia. Sorarta. Silejn Ellul. Pass ħażin. Lura. Palissa jidru iktar grintuż it-tim tal-Luxol Aċċana biex imorru fil-vantaġġ. Parità bejniethom. Meta issa dħalna fil-21 minuta logħob ta' din l-ewwel taqsima tat-tieni semifinali fil-kampjonat. Timxi bil-ballun Kumbo għal darba oħra. Vassallo. Tajjeb ħafna l-pass tagħha lil Sorarta. Iżda tkun tajba ħafna wkoll Nadja Mifsud fil-risposta tagħha tal-goaler. Camilleri. Berry żomm lil Badea. Man to man, iżda taħrab mill-markatura. Tużal veloċità tagħha. Double dribble. Jgħid u b'mod inġenwu naħseb hawnhekk taqra 2 minuti b'Badea. Żgur li ħajħossu f'da 2 minuti li ġejjin plejer bħal din. Plejer tajba ħafna. Waħda mill-aħjar ballarina li rajt issa jien fil-kampjonat domestiku fil-il tan-nisa. Berry
naraw jisfruttaw daw iż-żewġ minuti sospensjoni bi plejer iktar it-tim ta' Falzon. Barry imwaqqa minn pilastru ta' Camilleri, difiża f'saħħitha ta' Camilleri. Iżda tiġi devjat ix-xut ta' Kristina Kalla biex momentanjament imorru fil-vantaġġ it-tim tal-blu kontra t-tim tas-Soħor, it-tim tal-Lasal kontra t-tim ta' Luxol. Camilleri lil Busuttil, Kumbo, Fernandez tieħu l-inizjattiva, xut fjakku deboli l-indirizz ta' Raffaela Zamittabone li mal-ewwel tagħti il-pass. Inkredibbli tkun Nadja Mifsud għal darba, iżda mat-tieni darba ma jkella l-ebda ċans fuq il-tentativ ta' Sorarta biex terġa' fi ftit sekondi jibnu vantaġġ ta' żewġ goals it-tim ta' Lasal. Approfittaw bil-kbir nistgħu ngħidu hekk mis-sospensjoni ta' Badea. Badea inġenwa tajjeb tkun Camilleri iżda wkoll xut tajjeb ħafna minn barra. Kon nitkellem Badea plejer bħal dik esperjenza tagħmel kif ngħidu still a mistake li titfa' l-ballun il-bot minn fejn sar il-fawl biex ovvjament ġest antisportiv huwa kkunsidrat fil-handball. Penalty fuq il-fawl li sar fuq Kalla ju dieħla lejn il-lasta. Dobraċeva tinkarika ruħu minn dan. Araw ukoll il-plejers jibqgħu hemm dirett ġo l-lasta xut tidħol Badea. Tanti, Kumbo, Busuttil, Camilleri. Kumbo tipprova tidħol iffawljata, miżmuma l barra Badea. Tmur biex tieħu l-ballun Badea, kol tevita l-markatura tajjeb ħafna lil Fernandez. Fernandez iżda ma tkunx pronta u żvelta. Sorarta long pass tajjeb kontra-attakk. Iżda tkun tajjeb ukoll Mifsud fir-reazzjoni tagħha fil-attakk solitarju ta' Sorarta kontrija. Busuttil, Camilleri. Tanti lil Kumbo. Kumbo tipprova tidħol, tistenna tieħu l-fawl. Camilleri magħluqin m'hemmx fejn tgħaddi. Fawljata Camilleri. Tindika li ġiet imwafqa miżmuma. Kalla minn barra ma tagħti ċans lil Tabona. Paret logħba ta' gowl ikun issa Falzon, John Falzon il-coach tal-Lasal li jitlob għal sospensjoni ta' minuta biex jagħti istruzzjonijiet ġodda lill-plejers tiegħu ukoll jagħti jkun Luna Barnescu li tagħti wkoll istruzzjonijiet Barnescu. Tagħti istruzzjonijiet ukoll lill-tim tagħha, nfakkarkom ukoll il-Barnescu li rnexxiela permezz tat-tim tagħha tal-irġiel hija l-head coach tat-tim tal-Luxor, li rnexxiela wkoll takkwista telep l-oppożizzjoni tat-tim tal-Kavallieri meta fis-semifinali tal-irġiel it-tim tagħha, it-tim tal-Luxor, rnexxielu jakkwista pożizzjoni fil-finali li tintlab fil-ġimgħa li ġejja kontra it-tim ta' San Luigi. Tim ta' San Luigi wkoll tan-nisa akkwista wkoll post ieħor fil-finali tan-nisa meta għeleb l-oppożizzjoni tal-istess ukoll Kavallieri nisa. Jerġa' jitlaq il-ħin minn hawn ftit ieħor. Wasalna fil-26 minuta logħob ta' din l-ewwel taqsima. Naraw kif tispiċċa din it-taqsima. Min jidħol rebbieħ jew tispiċċax f'parità. Dobraċeva, Francesca Farrugia mwafqa minn Kumbo. Dobraċeva, Barry mwafqa iffawljata. Kalla, Ellul
imwafqa minn Busuttil. Farrugia, Barry, tiskambja ma' Kalla. Kalla minn barra, iżda. Ma wasal l-ebda frott il-tentattiv ta' Kalla. Camilleri, Barnescu, Batea, mismuma, timxi bil-ballun, tieqaf, tagħti lil Sorarta, imwafqa, penalty u 2 minuti sospensjoni l-Kumbo. Fuq dak il-fawl li għamlet bħala l-aħħar raġel, bħala l-aħħar Dobraċeva. Naraw liema pożizzjoni tażel biex titfa' fix-xibka. Xut dirett ġol l-asta b'saħħtu, indirizz tagħmilhom issa logħba ta' żewġ goals 16-14 bi plejer inqas il-Luxol għal daw iż-żewġ minuti li ġejjin minħabba il-sospensjoni. Camilleri jkun sfortunata u rebound ta' Raffaella Zamittabone jaħbad fuq il-wasta. Ma kienet ukoll tajba Raffaella Zamittabone. Barry id-dur it-tiskurja. Naraw jafu xulxin tajb ħafna ilhom sting bar jilagħbu flimkien. Da setta plejer ta' Sal. Switom Ares, sospensjoni kemm ta' Badea kif ukoll ta' Kumbo. Irnexxilhom jibnu vantaġġ tim avversarju, tim tal-Lasal. Meta il-tim avversarju kellu plejer inqas fil-kort. 27 minuta logħob f'din l-ewwel taqsima, punteġġ ta' 17-14. Taqsam il-kort, iżda tinterċetta Farrugia. Tevi tal-markatura. Sorarta. Ukoll penalty ieħor minn Badea fuq Sorarta. Bil-ġdid Dobraċeva. Sniper tajba, xut tagħha dirett mal-ewwel ġolla staraw ta' tiċem telans ma tħarix lej il-gowrer ma tieħleb da' indikazzjoni fejn ix-xut tagħha ħajkun indirizzat. 50 minuti, f'żewġ minuti sospensjoni, bnew vantaġġ ta' 4 goals it-tim tal-Lasal fuq it-tim tal-Luxol. Busuttil, penalty, le, mhux penalty. Provat tidħol lej l-asta, foul Badea. Tuħu l-inkarigu, tuħu il-tim f'idea, tmexxija tat-tim. Fernandez, fauljata, penalty. Daħlu jiddefendu fil-żona tal-referi, tal-gowler. Badea mill-ġdid. Naraw jirnexxilix issa tnaqqas il-marġni tal-iskor. Xut dirett bħal Dobraċeva. Kien għaddej. 29 minuta għalissa. Minna ftit ieħor nitlu fl-aħħar minuta. Tim tal-Lasal jirbaħ u tim tal-Luxol b'3 goals. Din hija semifinali. Min joħroġ rebbieħ fl-aħħar ta' 60 minuta. Ikun qata biljetta għal-finali kontra t-tim ta' San Luigi. Jerġa' kollox jiġi mill-ġdid skont ir-referi. Camilleri, tola, tispara. Il-ballun daħal, tirfess, irrid joħroġ biex kun tista' taqbdu il-plejer avversarja. Dobraċeva, timxi bil-ballun. Irrid isir il-fawl isir jintefa' jingħata minn fejn sar il-fawl. L-aħħar 30 sekonda ċans biex tispiċċa dan l-ewwel taqsima u forsi inaqsu d-distak b'gowl it-tim tal-Luxol. Badea minn barra. Mill-ġdid iżda tkun risposta tajba ta' Zamittabone biżżomm l-iskor ta' 4 goals, logħba ta' 4 goals, meta issa tħallna fl-aħħar 10 sekondi. Barry ħanaraw min kun ħal jispiċċa
timxi bil-ballun. Camilleri. U jkun inutli x-xut tagħha li fl-indirizz ta' Badea għax jilħaq tiskadi l-ħin u s-suffara u s-sirena tajdilhom li l-ħin spiċċa. Sakemm nerġgħu nitgħu it-tieni taqsima dan huwa Manuel Borg li nsellmu. Manuel Borg jisellmilkom mill-ġdid biex flimkien naraw it-tieni taqsima tat-tieni semifinali fil-kampjonat lokali tal-handball Malta. It-tieni semifinali fin-knockout trophy. It-tieni semifinali li qed tara qudiemna iż-żewġ timijiet tal-handball femminili, il-Luxor Handball Club kontra dak ta' LaSalle Handball Club. Il-possess tal-ballun f'din it-tieni taqsima huwa tat-tim tal-LaSalle, skor ta' 19-15, jidher li hemm xi disgwid fil-mejda tal-uffiċjali. Nieħdu ftit ħin biex nfakrukom din it-trasmissjoni tasal fi djarkom permezz ta' Malta Stars ITC Solutions u tibda l-logħba, tibda t-tieni 30 minuta. Il-tu tim tal-Luxor irridu jkupraw 4 goals. Naraw bliema atteġġamenti joħorġu biex ikomplu din it-tieni taqsima. Nitkellem l-ICT Solutions, Malta Stars, Melita u l-crew tekniku ta' Luke Zammit u Lim Harrison li permezz tagħhom jasal fi djarkom din it-trasmissjoni. Inkomplu. Barnexku ta' Dil il-Farrugia, Farrugia tipprova tkellar attakk ma preċiża lil Ilejn Ellul, is-Ilejn Ellul titfa' l-20 ballun, l-20 gowl għat-tim tagħha. Fernandez tat il-ballun lura lil Kumbo, Camilleri, Badea, Tanti, Camilleri, miġdiet Tanti bil-ballun. Camilleri tipprova txut minn barra tagħha, devjat f'corner mid-difiża tat-tim ta' LaSalle. Kumbo, skużawni, Tanti ta' il-ballun lil Badea, Badea minn pożizzjoni daqsxejn angolatissima, tipprova xut f'indirizz ta' Tabone, iżda Tabone topponi għal dak ix-xut tkun Sorarta li tagħti tajjeb pass ħafna u risposta eċċezzjonali tal-goaler mifsud tat-tim tal-Luxor rajna handball first class hawnhekk, first touch, one touch. Teknikajiet brillanti miż-żewġ naħat u risposta wkoll tajjeba ħafna mill-goaler tal-Luxor Daniela Mifsud. Nadia Mifsud, skużawni. Kumbo. Camilleri minn barra, risposta tajba ta' Zammit Tabone, iżda imdawra. Ġomorsa, Camilleri tkun bil-defenders tat-tim tal-LaSalle, corner favur it-tim tal-Luxor, logħba ta' 5 goals. Tindirizz beri tirċiev il-ballun iżda minn barra, kollox il-ġdid tat-tim tal-Luxor. Busuttil, ma tkunx preċiża fil-pass. Naraw Francesca Farrugia tisraq ballun tajb li tagħti lil Sorarta weħda u ma tisbaljax. Tiġri ġirja sħiħa. Kien mertu ta' Farrugia dal-gowl li siltet u ġildet għal-ballun. Iġġib weħda lil Sorarta u Sorarta minnaħa tagħha ma tisbaljax biex tindirizza fil-lasta ta' Mifsud il-gowl numru 21. Kumbo. Il-tim tal-Luxor li tizbalja fin-niexef nistgħu ngħidu hekk, jittiżloq fin-niexef. Għandhom potenzjal tajjeb ħafna. Fawljata tkun in-numru 10. Fernandez. Ballun jispiċċa fil-possess tal-LaSalle, Sorarta. Tidħol tilab bħala pivot. Is-solitu Mikallef. Dobraċeva lil Berry. Tinterċetta Badea. Badea tieħu l-ballun. Miżmuma madmarba fil-ġemp minn players tal-LaSalle. Il-numru 19 tipprova tidħol. Hija Stephanie Debono. Għat-tim tal-Luxor tiġi ffawlijata wkoll.
naraw x'ġara eżattament, 2 minuti sospensjoni għall-irregolarità fi sar fil-tibdil tal-players. 2 minuti vantaġġ numeriku ta' players, it-tim tal-Luxol naraw jinexxilhomx, iżda Nkalla tipprova tisraq il-ballun. Poġġi l-ballun mal-art, tmur tirkupraħ Fernandez. Badea tkun fortunata bir-rebound tal-ballun. Tanti, komplikata l-azzjoni biex taslu għall-asta u żammit ta' Bonet waqqaf dak ix-xott fl-indirizz tagħha. Ilejn l-lul lil-Kalla, Francesca Farrugia, lil Dobraċeva. Mbagħad għandna lil Sorarta, tgħaddi Sorarta fuq id-difiża ta' numru 19 Stephanie De Bono. Sorarta minn barra Kalla id-damda mill-lasta l-wifqa u ballun jispiċċa barra. Mifsut tat il-ballun ġewwa, Nadja Mifsut, il-numru 20. Ittella l-ballun Badea tipprova xut minn barra, anzi tat il-kumbo tasal weħeda il-numru 20 Martina Buzuttil u tiġi fawljata u penalty favur it-tim tal-Luxol. Murija wkoll il-karta safra. Intervent tal-uffiċjali tal-mejda, responsabbli tekniku, delegat tal-MHA biex jiġbed l-attenzjoni għal irregolarità li saret jew jiġbed l-attenzjoni tax naraw x'tirriżulta din is-sospensjoni. Fakkarkom punteġġ jaqra 6 goals differenza għat-tim tal-Bluni. Penalty, tidħol il-numru 6 tilab għat-tim tal-Luxol. Dorian Luis De Battista. Desjardins tidħol tilab. Anzi, 2 minuti sospensjoni oħra, 4 players tilqa għal darba, iżda battini darba ma tista' tagħmel xejn. Żammit ta' Bora. B'4 players, waħda miżmuma immarkata, tkun Kalla, tiġri waraha tkun Tanti, Desjardins. Tasal b'xi mod il-ballun għand Farrugia. Sorarta tisraq il-ballun Fernandez, tgħaddi tiġi fawljata wkoll. Kalla il-numru 2 ma jkunx preċiż il-pass tagħha Farrugia tekkiljata iżda tissilet tal-ballun. Farrugia lil-Silejn lil-Berry, Von Berry. Farrugia lil-Sorarta. Desjardins tajjeb ħafna lil-indirizz ta' penalty lil-indirizz ta' Berry. Takkwista penalty importanti. Men down nistgħu ngħidu hekk. Woman down, bi-player inqas. It-tim il-nexxielu ma jaqlax il-gowl anzi jmur fil-vantaġġ hu jakkwista gowl. Sorarta finta waħda u tkur shot fuq fil-lasta. Badea lil-Kumbo tidħol iżda l-asta. Tanti tipprova, fawljata Tanti. Meta tħallna fis-7 minuta lob ta' din it-tieni taqsima, tat-tieni semifinali fil-kategorija tan-nisa, fin-knockout tan-nisa. Tanti weħda tilqa' tiddevja tajjeb ħafna tkun żammit ta' Bone, ballum b'xi mod ma jasalx iżda tkun fawljata. Il-numru 19 għat-tim tal-Luxol.
tirkupra l-ballun. Fernandez issa bil-ballun. Jaħrab il-ballun. Jolqot ma saqja. Possess favur it-tim tal-Lasal. Waraw il-mod kif qed jaqraw il-goals. Fast breaks mill-ħeffa ta' Barry Farrugia. L-istess Sorarta araw taħrab il-ballun għal darbora u mill-ġdid titfa' fil-lasta biex tagħmelhom issa 24 għal 16 logħba ta' 8 goals. Terġa' mill-ġdid Barry tisraq il-ballun kontra attakk ieħor. Il-fawljata minn wara. Ma jirkuprawx għarom 3 players għadhom qed jirkupraw għat-tim tal-Luxol. Kunu grazzjati din id-darba mill-intervent tar-referi it-tim tal-Luxol. Nofs it-tim tal-Luxol kien għadu jistenna qed jaqsam il-nofs il-kort lura waqt it-tim 3 kwarti tat-tim tal-Lasal kien diġà fil-nofs avversarju. Fernandez, Kumbo, Camilleri, xut sabiħ u gol sabiħ ta' Camilleri fil-rokna. Jużaw iktar lil-Kalla, lil-Badea u lil-Camilleri biex jaslu għall-asta. Inkella b'xi mod jew ieħor jibqgħu staġnati fejn din il-Luxol. Jużaw it-tul, is-saħħa li għandu da' żewġ plejer ċentrali, 17 u l-4. Speċjalment Badea, il-ħaffa u l-viżjoni tagħha tal-logħba. Barry Desjardins tidħol, timxi bil-ballun iżda. Rajtuha. Tola taqbes tiskurja iżda. Kommettit pass żejjed minn dak li jistipula r-regolamenti. Kumbo tipprova ddur il-numru 19 tal-Luxol Stefani De Bono. Iżda ma tħallix il-difiża tal-Lasal. Snin kbar ilu jitrenja John Falzon lil dawn it-tfajliet suċċessi numerużi għal dal-istess skwadra. Jafu tajjeb il-xulxin. Ukoll il-barranin daħlu tajjeb ħafna. Dan it-tim bħal Dobraċeva, Kalla, l-istess Sorarta. Minn wara miżmuma. Seta kien hemm interventi differenti, kienet maqbuda minn onqa, il-numru 10, Fernandez, u tixxutjaw għall-asta, jerġa' mill-ġdid iffawljata, jellu jdejjem ir-referi l-azzjoni tispiċċa b'xott l-asta. L-aħħar ċans mal-ewwel xott u jiskurja Camilleri biex id-distak jonqos għal 6 goals issa. Fl-aħħar sekonda li kellha ċans tasal lejn l-asta. Francesca Farrugia tatti lil Dobraċeva. Desjardins. Silejn Ellul lil Barry. Francesca Farrugia għandha spazju. Iżda mal-ewwel jimblokkawla dal-ispazju jkunu l-plejers tat-tim tal-Luxol. Dobraċeva waħda 2 u ġewwa. Esperjenza, ħeffa, tul, potenza, aġilità. Sorarta tidħol mill-ġdid tiddefendi. Finta tajba ta' il-numru 6 iżda mbagħad tikkonkludi ħażin ħafna. Il-bot il-ferm mill-lasta ta' Zammitta Bona. Sorarta terġa' tħalli posta lil issa il-pivot il-ġdid, il-numru 24 għat-tim ta' John Falzon, Pomeroy Abigail. U Silejn Ellul ma taħfirix hemmhekk ix-xellut tagħha biex terġa' tagħti vantaġġ ta' 7 goals, 6 goals, anzi 8 goals, skużawni, logħba ta' 8 goals bejn żewġ timijiet, 26 għal 18
12 minuta lob. Din it-tieni taqsima. Hija ġlida, hija tela kontinwa għat-tim tal-Luxor kontra l-potenza tat-tim tal-Lasal. Illum qed juru prestazzjoni tajba ħafna. Miżmuma mgeżra tajjeb ħafna. Il-numru 2 Kumbo minn Desjardins. Ballun id-devjati mxellef f'angolu. Rimessa mill-angolu. Jerġa' daħal il-ballun, jidribla bil-ballun mill-corner mill-angolu. U 2 minuti sospensjoni lil Levon Barry fuq fawl li għamlet. Jispjegaw bejnietom iż-żewġ referees jieħdu deċiżjoni ukoll iduru l-pożizzjoni tagħhom aġust tmur dak li nsejħula line referee u prima jmur dak li huwa field referee. Luxor iridu jużaw dat tip ta' shots iktar spiss għandhom potenzjal tajjeb ballistiku nistgħu ngħidu hekk minn numru 4 u numru Camilleri, numru 17. Sorarta. Silejn Ellul. Sorarta. Devjat. Massiq. U għalek jiġi futt. Sorarta. Francesca Farrugia. Tipprova ssib lil Dobrajeva. Il-pivot. It-tella badeja l-ballun. Ġerja kontinwa. Del numru 6. U żgur talaq tajjeb ħafna l-lasta iżda ssib penalty ċaru ma nafx hekk hux ġism rebound jasal fidejn il-numru 10 Fernandez iżda tiġi mwafqa minn Sorarta badeja kontra Farrugia żamet tabona mill-ġdid darba tieħu l-aħjar kun badeja jinżel għal 6 distak bejn żewġ timijiet. Tim tal-Lasal bi plejer inqas. Sorarta. Dobrajeva. Sorarta. Desjardins. Silejn Ellul mwafqa. Sorarta tidħol, tipprova tidħol. Murata, mwaħra. Teħel fil-linja ta' difiża tal-Luxor. Ellul tipprova tidħol anzi timxi bil-ballun skont ir-referija ġus u għalhekk jerġa' kollox mill-ġdid. Tindika l-pożizzjoni fejn sar il-fawl u hekk imerid jitlaq il-ballun. Badea. Kumbo. Numru 6 Buzutil. Anzi, mhux Buzutil li kisema. Deoriens Luis Da Battista. Penalty ieħor. Naraw l-isfida mill-ġdid bejn Badea u Zammit Tabone. Naraw x'tip ta' xut indirizz lejn l-asta ta' Zammit Tabone tippreferi. Preċiż, angolat fejn tistax tilħaq Zammit Tabona. Tista' jonqos għal 5 saloba ta' 5 goals. Tidħol Pomroy bħala pivot. Barry tieħu l-ċentrali. Farrugia, Dobrajeva. Barry lil Desjardins. Tkun kalla, ma tasalx ix-xut tagħha. Tittella badeja l-ballun flimkien ma' Fernandez. Żball inġenwu, regal l-isbaħ regal li seta' jagħti plejer lil Dobrajeva. Ma ftemux il-barranin Fernandez u Kalla u badeja għat-tim tal-Luxor biex bekk taw fuq platta d-deb il-gol numru 27 għat-tim tal-Lasal. Badeja il-ġdid ma taħfirix. Pomroy tidħol
distak ta' 5 goals. Badea, skużawni, Dobraċeva, Kalla, tidħol Desjardins u Desjardins issammar il-gowl numru 28. Numru 19, Stefan De Bono. Tieħu l-ballun. Tidħol Christine Grek, numru 16, għat-tim tal-Luxol. Kumbo. Camilleri spara barra l-ballun. Farrugia, Dobraċeva, Farrugia, mwafqa minn Camilleri. Pomroid, issib il-pozizjoni indikata minn Aġus, referi Aġus. Desjardins, Kalla. Kristina Kalla tipprova telep id-difiża. Araw il-mod tagħha kif il-ballun taqleb minni tal-oħra. Ħeffa tremenda. Iżda wkoll ħeffa tremenda wkoll ta' Badea. Il-pass tagħha ma jkunx preċiż. Sorarta, weħeda. Il-numru 4, Badea. Għadet tillatika fuq dak il-ballun iżbaljat. Ħatelfet il-ħin ma tatix il-ċans tiddefendi u tat il-ċans kollu li l-avversari jaslu biex weħedhom quddiem mifsut jitfaw id-29 gowl u 7 gowl vantaġġ u sfortunata hawnhekk u sfortunata wkoll sa ċertu punt. Ngħid xejn ma neħħi il-bravura tal-gowler mifsut minn dak l-intervent. Kif jgħidu. Rebound doppja. Favorixxiet il-Luxol f'dak l-attakk. Camilleri. Tidħol Lewis Busuttil. Mal-ewwel xut il fuq. Araw 4 players weħedhom fuq tim tal-Lasal tagħmel invażjoni tal-arja tal-mifsut. Setgħu konkludew ħafna aħjar. Jista' jkun li wkoll iserħu raħskom il-vantaġġ li għandhom. Kumbo fl-aħħar indirizz tagħha lejn l-asta tispiċċa iffawljata. 7 goals vantaġġ. Logħba ta' 7 goals favur it-tim tal-Blu, fit-tim ta' John Falzon. Id-dur devjat fawljata. Anzi tkun il-numru 19 Stefan De Bono. Badea, iktar moħħa x'targumenta xi kultant. Karta safra. Lilla Ġus. Minna Ġus lill-coach Barnescu. Badea. Kola. Numru 16. Christine Grek. Iżda telqa tajjeb. Pożizzjoni tajba żammejt ta' Bono. Dobraċeva. Francesca Farrugia, Dari, Sorarta. Pasta Beri ma jirnexxix. Tkun tajjeb ħafna iżda żomm il-ballun fil-lob. Tagħti ċans li jidħol kontra-attakk iżda. Sorarta rikupra tajjeb ħafna. Kalla. U tajjeb tkun ir-risposta ta' mifsut fuq ix-xut ta' Kalla. Christine Anzi tkun Badea li titlef il-ballun issa. Wasalna fil-minuta 21 ta' din it-tieni taqsima. Fakkarkom eżis telespettaturi ta' Malta Stars ta' Melita li tissegwu trasmissjoni it-tieni logħba tas-semifinali fil-Knockout Trophy bejn iż-żewġ timijiet tal-Luxol
u t-tim tal-Lasal. Il-keċċija tkun Dober Sorarta għal-fawl li għamlet. Skużani, Francesca Farrugia. Bżewġ players imkeċċin, it-tim tal-Lasal. Dobraceva, Barry, Kalla. Kalla ta' Dobraceva tiskurja bi player inqas, bew players inqas. Jaqalaw goal Luxol. Badea. Fawljata, mwafqa, mill-ġdid. Kumbo, Camilleri, Badea. Camilleri. Tipprova tgħaddi l-Fernandez. Tidħol Vassallo. Numru 6, għada. Ħafna, idawru ħafna il-ballun. Għandhom ma jfittxux l-ispazju. Għandhom vantaġġ ta' plejer. Ma jisfruttawx u ma jużawx bħal din l-azzjoni. Tisfuma fix xejn. Vassallo Bernardetti tela ballun. Tieħu post Sirejn Ellun fil-naħa tax-xelluk. Tittakka bix-xelluk tagħha. Propjament qiegħda fuq il-lemin fejn tattakka hi. Farrugia, Magari, dur. Vassallo ma jarasax il-ballun għandha. Kontrattakk. Min-naħa ta' Fernandez jirnexxi. Ballun jispiċċa fil-lasta. Biex issa differenza għadha ta' 6 goals, logħba ta' 6 goals. Differenza. Farrugia Barry. Barry. Kalla, boom. Minar l-ebda staklu, diffikulta. 31 għal 24 għattilkom fil-bidu. High scoring goal game. Għatkun loba, ħafna goals, 24 għal 31. Attakka bazata ħafna fuq l-attak milli fuq id-difiża. Mill-ġdid Badea tagħmel ukoll il-punt tagħha. Lobba nistgħu ngħidu hekk b'xi mod jew wieħed turina l-andament tagħha fejn sejra mill-bidu tat-tieni taqsima. Vantaġġ konstanti, kontinu tat-tim tal-blu, tim ta' Falzon. Il-tim bl-akbar esperjenza fil-kampjonat lokali. U bl-aktar unur nistgħu ngħidu hekk. Ellul tgħaddi lil Barry, Farrugia. Tajjeb tkun ir-risposta ta' Mifsud. Tajjeb ukoll kienet Farrugia li sabet l-ispazju biex tattakka. Iżda tajba wkoll pronta Mifsud fil-lasta. Tajba risposta eċċezzjonali mill-ġdid ta' Mifsud. Barry tinterċetta. Araw bliema mod terġa' mill-ġdid Mifsud iżomm fil-logħba l-tim tagħha. Badea bum taqbad il-ġirja diffiċli biex twaqqafha il-plejer. Pomroy tidħol, tpoġġi Vassallo għat-tim tal-Bluni, Ellul, Kalla. Badea, Camilleri u Camilleri ġi devjat ix-xut tagħha f'corner. 26 minuta tlob ta' din it-tieni taqsima. 5 goals differenza. Min hemmhekk. S'gowl għamlet. Diffiċli immens gowl minn hemm. Imma mertu jmur għaliha dil Badea. Din il-player Badea. Differenza ta' 4 goals. Naraw x'jiġri
4 minuti li fadal. Handball huwa logħba stramba ħafna xi kultant, imprevedibbli. Il-favur it-tim tal-Luxor, il-ballun li jmiss Badea it-tella u titlef il-ballun opportunità. Għamlet affarijiet straordinarji il-players imbambat. Tistenna ċerti żbalji minn għandha ta' tidellija player ta' livell. Jafti għal-ħin il-ħin. Sorarta. Barnescu. Dobračeva x'tagħmel. Badea. Tipprova tgħaddi ballun diffiċli. Wara waslet wieħeda. Sorarta. Tagħmel pass żejjed mill-suppost. Minuta 27. Punteċ 27-32. Fernandez tipprova ma' fawlijata tajba b'ħafna u mwafqa minn Kalla. Badea. Tipprova Fernandez mill-ġdid iżda jaqdu l-ballun. Irridu jilagħbu logħba sempliċi, it-tim tal-Lasal issa jikkontrollaw. Mill-ġdid il-lasta tħalli l-Badea mal-art għalli ser li weġġa dak ix-xut tagħha f'kuntrast li kellha ma' xi avversarju. Tqum ma jidri xejn, jidher li għandha bżonn forsi xi ftit silġ, id-daqqa li ħadet. Tidħol Tanti minn floka, Mirjam Tanti. Barry, Farrugia. Barry mill-ġdid, Kalla. Sorarta. U Farrugia tajt il-logħba tispiċċa hawnhekk bil-punt tagħha. Meta issa dħalna l-aħħar 2 minuti u nofs jurina biċċar ir-riżultat issa. L-logħba daqqa tajba fuq Farrugia miskina. Jidher li forsi bl-irkoppa tagħha Camilleri laqtet il-Farrugia. Nistemmet il-karba tagħha minn hawn fuq. Ħalli ngħidilkom il-logħba l-andament tagħha tispiċċa bil-rebħa tal-Lasal u mat-tim tal-Lasal jaqtaw il-biljett għal finali oħra kontra l-istess San Luigi, l-istess tim jissiltu miegħu tul il-kampjonat kollu. Kim Camilleri tieħu l-penalty tiskurja tajjeb ħafna. Sorarta. Dobračeva. Farrugia, Barry. Skit taqtaw b'sikkina hawnhekk. Logħba li kienet l-ewwel taqsima bilanċjata, imbagħad ħadu l-vantaġġ u bnew il-vantaġġ it-tim tal-Lasal. U komplew jimmantienu dal-vantaġġ tul it-tieni taqsima kollha. Waraw, teħħol wieħed Kalla għandha triq wiesa' mingħajr ebda ostaklu biex tagħmel l-iskor issa differenza ta' 6 goals. Meta issa dħalna fid-29 minuta logħb, l-aħħar minuta logħb għal din it-tieni semifinali. Riżultat ma tagħmilx differenza l-punteġġ jadur imma vantaġġ sostanzjali biex Lasal huma t-tieni finalisti. Nieħu wkoll opportunità biex qabel ma nispiċċa din it-trasmissjoni nirringrazzjaw lil ICT Solutions, Malta Stars u Melita. Grazzi wkoll illum lil Liam Harrison fuq il-kamera, Luke Zammit fid-direzzjoni.
Grazzi wkoll lilkom eżis telespettaturi għall-arbohra oġobkom tiraqdu magħna għal trasmissjoni oħra. Insegwu flimkien l-aħħar 40 sekonda ta' din il-logħba Sorarta ta' Dil-Kalla, Barry lil Farrugia. Barry mill-ġdid lil Kalla. Jasal il-ballun għand Pomroy, Sorarta tiġbed il-ballun, tirfes il-linja u ballun jispiċċa fidej tib tal-Luxor. Ittella l-ballun Kumbo. Kumbo mill-ġdid lil De Battista. Fernandez. Fawljata Fernandez. Ball-ħin għaddej, l-aħħar 5 sekondi. Xutja ġiretta l-ġollasta. Jek tagħmel Kumbo. U s-sirena tindika it-tmiem ta' din il-logħba u t-tim finalist għal finali ta' Knockout Challenge Trophy organizzata mill-MHA huwa it-tim tal-Lasal immexxi minn John Falzon. Sakemm aħna niltaqgħu biex flimkien insegwu mbagħad il-finali li tintlab minn hawn ftit jiem oħra, dan huwa Manmer Borġ li semilkom nawguralkom is-saħħa u lejl tajjeb.